L-editorial tal-Gazzetta The Times tal-ġimgħa akkuża lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia b'arroganza. Dan wara li fl-aħħar jiem il-partit immexxi minnu talab lil The Sunday Times biex tiddikjara li s-sorsi tagħha dwar il-fatt li D'Elia qiegħed jiġi investigat b'rabta ma' każ gravi ta' ħasil tal-flus li ġejjin minn ċirku ta' prostituzzjoni ma kinux ġejjin minn Kastilja. Taħt it-titlu Requiem to Freedom of Expression qal li waqt li l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li jrid jiġġieled il-korruzzjoni fil-pajjiż iħares is-saltna ta' dritt u jissielet għall-libertà tal-espressjoni, fl-istess ħin qiegħed joħroġ jattakka lil media indipendenti għax tikteb dwar il-Kap Nazzjonalista Adrian D'Elia. L-editorial qal li l-Gazzetta The Sunday Times spiċċat fil-mira tal-Partit Nazzjonalista wara li rrappurtat aħbar lill-Pulizija kienu qegħdin jinvestigaw rapport tal-Aġenzija tal-Gvern kontra l-ħasil ta' flus, l-FIU, dwar ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni f'Soho u li fih kien involut D'Elia fil-kapaċità tiegħu ta' avukat. Il-ġurnal qal li meta D'Elia kien mistoqsi dwar din l-investigazzjoni huwa qal li ma kienx jaf biha. L-editorial innota l-kejl differenti li juża l-Kap Nazzjonalista Adrian D'Elia dwar l-istejjer li jiġu rrappurtati fil-medja. Innota kif dakinhar li ġiet irrapportata l-aħbar dwar l-investigazzjoni li jinsab involut fiha, il-Partit Nazzjonalista akkuża lil The Sunday Times bi spin u spekulazzjoni iżda għamel tiegħu storja fl-istess gazzetta tant li spiċċa sejjaħ ir-riżenja ta' uffiċjali tal-Gvern. Il-gazzetta għamlet referenza wkoll għall-editorjal ieħor li għamel referenza għall-investigazzjoni ta' D'Elia u qal li dan ukoll ma niżel tajjeb xejn mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Il-partit ta' Dr. D'Elia b'mod mill-aktar arroganti qiegħed jistenna l-gazzetta tiddikjara li l-informazzjoni dwar l-investigazzjoni fuq iċ-ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra ma ħarġitx minn Kastilja, qal l-editorjal. Żied li l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti wkoll li r-rapport kien biss storja ivvintata minn Kastilja u li l-gazzetta huwa qed għaliha. Evidentement, qalet il-gazzetta, għall-Partit Nazzjonalista il-medja indipendenti tagħmel xogħla tajjeb biss meta tattakka lil gvern u mhux meta tirrapporta dwar dak li jiġri fit-triq id-duluri f'tal-pjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.